Permezz ta' ftehim ma' 23 kunsill lokali madwar Malta d-Diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni twettaq servizz essenzjali ta' tindif ta' toroq f'diversi lokalitajiet. Fil-fatt kuljum qed jiġu mnatfa aktar minn 870 triq residenzjali. Dan tħabbar waqt laqa mexxija mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield. Dan is-servizz li ilu fis-seħħ għal dawn l-aħħar sentejn qed jagħti riżultati tajbin ferm, inkluż tnaqqis ta' 40% fl-ilmenti lid-diviżjoni. Din il-laqa servit bħala opportunità biex il-kunsilli lokali jesprimu l-isfidi partikolari li jista' jkun qed jiffaċċjaw fl-indafa pubblika u jinstabu soluzzjonijiet konkreti. Dan kollu jagħmel parti mill-impenn tal-Gvern biex ikompli jsaħħaħ ir-rabtiet mal-kunsilli u jiżgura li residenti jkollhom ambjent aktar nadif u organizzat. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara spjega kif id-Diviżjoni qed tevalwa u tanalizza kull talba li tirċievi mingħand il-kunsilli biex tassigura li r-riżorsi u l-ħaddiema meħtieġa jkomplu jiġu allokati bl-iktar mod effiċjenti. Min-naħa tagħhom is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield u l-Ministru Dalli ħeġġew li l-kunsilli jersqu l-quddiem bi proposti għat titjib fil-lokalitajiet tagħhom, inkluż bi proġetti sostenibbli u dawk ta' spazji miftuħa.